Yanis Ejfa il-ġigarelli. Isa Yanis Ejfa għax issa dawat il-ħin l-ekel. Ma trejċ għala. Għax għandek ħafna trejċa. Ejja ħana ngilek x'namlu. Nilabu loba. Jien ngilek isem il-Vokali. U int Ejfa il-ġugarell li jibda bil-Vokali. Li kownaklek. Proset għajlu plan. Proset envelop elmo. Xirritek Yanis lil-Eljon jew lil-Lois. Proset il-Eljon. Yanis m'għandek ġugarelli ibdew blijem. Tajjeb, ojs. Għara fejn l-vera li kienet qed tfittex il-mama. Ftakar ħodha miegħek fil-ktina.